F'artiklu li pubblika fuq il-blog tiegħu nhar is-Sibt li għadda, Franco De Bono staqsa x'rid jgħid biha meta fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista il-Ministru George Policino proponna li l-kandidati l-ġodda nazzjonalisti għandhom joqogħdu għal test xjentifiku. Kien hawn li Franco De Bono mingħajr ma rrefera lih b'ismu semma każ li jinvolvi lill-kandidat nazzjonalista u impjegat fil-Ministeru tal-istess Policino, il-Perit Tony Bezzina. Franco De Bono qal li jkun aħjar li George Policino jmur jara l-ħaddiema tiegħu jekk hux qed imorru jaħdmu f'xi gażin tal-partit. Dan fil-waqt li staqsa jekk hemmx każ ta' ġurament fals jew ta' kompliċità u jekk iva għaliex il-Kummissarju ma investigax. Ftit tal-ġimgħat ilu kien żvelat kif il-Perit Tony Bezzina kien bad ħaddiema jagħmlu xogħol fuq il-gażin nazzjonalista taż-Żurrieq waqt il-ħin tax-xogħol tagħhom. Bezzina mhux biss huwa l-President ta' dan il-gażin, iżda fl-istess ħin se jkun kandidat tal-Partit Nazzjonalista fuq il-5 distrett. Wara li kienet bdiet investigazzjoni, il-Perit Bezzina kien talab lil ħaddiema biex jiffirmaw affidavit quddiem notar li x-xogħol fuq il-gażin kien sar barra l-ħin tax-xogħol tagħhom u minn jeddhom. Għalhekk il-mistoqsija li għamel Franco De Bono dwar jekk hemmx każ ta' ġurament fals u jekk iva għaliex il-Kummissarju ma investigax hija mill-aktar serja. Madankollu, l-Ministru George Policino, l-Perit Tony Bezzina u anqas il-Partit Nazzjonalista ma ħassew li kellhom iwieġbu dil-mistoqsija mill-aktar serja ta' De Bono.